Bejn April u Awwissu ta' din is-sena ma kien hemm ebda pazjent fil-Kurituri tas-swali ta' Mater Dei. Daqshekk kienet ikkontrollata l-problema tal-pazjenti fil-Kuritur wara 3 snin ta' amministrazzjoni ġdida. Minn ftit iżjed minn 8,000 pazjent li ngħata kura fil-Kuritur fl-2012 għal ftit aktar minn 600 din is-sena. Il-Ministru għas-Saħħa Fern qal li l-figuri tal-aħħar xhur jimlew b'kuraġġ. U anke Colin Gallia, Segretarju Ġenerali tal-MUMN, innota it-titjib u deskriva s-sitwazzjoni tas-sodod fil-Kurituri tal-Isptar bħala waħda kważi ineżistenti. L-MUMN innotat li f'dan l-aħħar perjodu sodod fil-Kurituri fl-Isptar Mater Dei kważi saru ineżistenti. Li kellna perjodu fis-sajf għax naturalment fix-xitwa id-demand tkun ikbar. Però fil-passaġġi li kellna anke sitwazzjonijiet meta kien ikollna sodod anke fil-Kuritur. Naġifieri aħna sodisfatti li qed insibu soluzzjonijiet ovvjament bil-ftuħ ta' swali ġodda u bil-pjan li hemm li jinfetħu iktar swali biex din tal-Kurituri naqtawha darba dejjem kif jidher li mixjin l-affarijiet. Il-problema ta' nuqqas ta' sodod fl-isptarijiet tagħna kienet ilha tinħassa minn żmien l-Isptar San Luqa. Iżda bil-migrazzjoni lejn l-Isptar Mater Dei, is-sitwazzjoni iggravat b'mod konsiderevoli e kif l-Isptar Mater Dei kien hemm inqas sodod milli kien hemm f'San Luqa. Il-Ministru Fern spjega li għalkemm il-problema ma ġietx eliminata għal kollox, żgur li s-sitwazzjoni tibet ferm, speċjalment wara l-ftuħ ta' binja ġdida bis-swit l-emerġenza b'żewġ swali ġodda. Dawn u sala oħra żiedu 85 sodda oħra. Kien hemm ukoll il-ftuħ tal-Isptar Anthony Mamo u l-Isptar Boffa fejn sar xogħol ta' manutenzjoni biex illum jospita fih pazjenti li jkunu qed jingħataw kura fit-tul, saħaq il-Ministru għas-Saħħa. Fern żied jgħid li l-binja biswit l-emerġenza se tkompli tikber b'aktar sulari fejn fost l-oħrajn hemm pjan li jkun hemm sptar tal-maternità għan-nisa u t-trabi. Il-Ministru Fern qal il-pjanijiet huma li kif kienet eliminata l-problema tal-mediċini out of stock fix-xhur li ġejjin tkun eliminata darba dejjem il-problema tan-nies fil-Kurituri.